Inti l-ewwel għadd li jista' jkun li xi wħud minn daw li wettqu dan ir-reat, dan il-ħaġa tal-ment kera, minħabba li ma jkollhomx l-isvog sesswali, li kien hemm momenti fl-istorja probabbli li peress li qas aċċess għall-pornografija ma kien hemm l-ispeċ ta' dik il-ħtieġa. Ma jkunx xaf jgħix il-kastità tiegħu. Sewa. Ma jkunx kapaċi jgħix il-kastità tiegħu. Allura, minħabba li nafu l-istorikament il-Knisja ġili ħadet żbalji f'ċertu affarijiet li mbagħad biex aktar madda żmien iktar irranġatom. Ma nafx hemm ħafna evidenza ta' dali qed ngħid. Jista' jkun li anka il-kastita hija xi ħaġa lill-Knisja trid tirrievalwa speċjalment meta hemm jekk naf sew koraġini ta' li hemm denominazzjonijiet oħrajn ta' Kristjaneżmu fejn iż-żwieġ ta' saċerdoti huwa permess. Il-Knisja Kattolika? Fil-Knisja Kattolika għandna saċerdoti huma kattoliċi dik li kien għamel il-Papa li minn Anglikani qalbu għall-Kattoliċi. Uħallihom jiżewġu. Jien għandha bib tiegħi li huwa saċerdoti bħali imma miżewweġ u għandu tfal. Oh wow, dil-fenomenu x'għad kien jaf? Le, ma kellix idea. Jiġifieri jeżistu fil-Knisja. Sewa. U manka għandna riti oħra li huma kattoliċi li huma miżewġin. U milli taf inti għax inti ovvjament il-ħaġa studjajta mill-viċin. Temmen li kieku forsi l-kastita, biex l-kastita kieku ma kienx obbligatorja. Jista' jkun li ċertu frustrazzjonijiet ma kienux jinħarġu fuq tfal. Meta nitkellmu fuq it-tfal, nitkellmu fuq pedofilija. That's a disorder. Issa meta jkollok persuna illu manka nsibuha ġifieri ġieli jkollok każijiet ta' xi ħadd li għandu 30 u jibda joħroġ ma' xi ħadd li għandu 16 jew 15. Issa jiena hawnhekk tidħol f'dilemma. Nistgħu nsejħu la pedofilija. Nispjega varjanti ieħor ta' pedofilija ma mhux vera mhux l-istess. Eżatt, menti minn għandek xi ħadd li jmur ma' tfal ħata 8 snin, 7 snin, 4 snin, 5 snin, 10 snin, fimt fejnhom fejn ikun inklant lejn tfal li għadhom ma skoprewx is-sesswalità tagħhom. Qas jafu kif jiġu tfal. Hija predatorjali ħafna iktar. Eżatt, jiġifieri inti jiena dejjem qed kull każ tal-abbużi sesswali li tarah u tistudjah. Għalih. U l-iktar abbużi li jisiru fuq tfal u ma każ ta' pedofilija akuta, jew ma każijiet ta'. Għandek. Panoplija. Għandek kellek saċerdoti li fiċċew tfal li huma ta' età partikolari. Għandek min ikun li teenage li jżmin li qed jiżviluppaw lhom infushom. Li taffaxxinak hija li l-sess grooming li jużaw ma' persuna A, jużaw ma' persuna B, ma' persuna C. Għax once li ħadmilhom ċertu grooming, mbagħad jirrepetuh ma' tfal l-oħra. Spjega x'nu grooming għall-mimwe. Grooming meta jiena nibda nagħmel affarijiet biex jiena niġbdek lejja sakemm nasal li jiena nabbużak sesswalment. Eżempju, jekk jiena naf li ġo nħobb iċ-ċokolata bajda, ma ngħidlek ġo nara ġibtlek iċ-ċokolata bajda. Imbagħad jekk insir naf li ġon dak il-ħin fil-kamra jkun waħdu, ma l-ċempillu dak il-ħin li jkun waħdu. Mbagħad nisaj ġon inti l-ġenituri jaħdmu, mbagħad nibda niġi d-dar meta l-ġenituri jkun għadhom xogħol. Ibda jsir dan il-grooming sakemm jasal biex jaċċessa. Xi tħoss meta tgħidhom għal dawn l-affarijiet, meta tkun qed taħseb dwarhom. Jaqgħod nid-dardir. Illum issa llum tant kemm paspeċi fir-riċerka tiegħi u fil-qari li għamilt li mal-tniġ daqsik. Ma l-weġġawku. Tenta għama vitmi li kisrilhom ħajjithom. Kenna vitmi wkoll li jien għamman tajċo Malta maħħadi. Ma barra minn Malta li għamlu suwiċidju. They couldn't cope. Maġek. Ma' dis-situazzjoni. U li inti
tibda tgħid il-bniedem li suppost wassal l-imħabba tal-Alla li jagħmel akkumpanjament spiritwali ma' din persuna spiċċa l-rovina l-ħajja ta' dik il-persuna. U għalhekk il-Knisja titqgħod b'seba' jnejn fuq dan l-affarijiet trid tkun iktar jibsa fejn jitlu dawn l-affarijiet. U jien għalhekk ninsisti meta jkolli ċans anke ninqeda bik. Jekk hemm xi ħadd imbarra jaf xi ħadd li jabbuża membru tal-kleru jew ta' reġjuża, morru rrapportaw. Għax dik il-fejn għandhom imorru jirrapportaw. Jew safeguarding commission jew anti-pulizija. Importanti, għax inti bniedem jista' jkun li qed jabbuża lilek u llum qed jabbuża xi ħadd ieħor. U jekk nibqgħu sejn ħadd ma jew ħadd ma jirrapporta, dan qed intuħ il-lok li jabbuża ħafna iktar tfal. Ħafna iktar adolexxenti tagħna. U l-ħsara kbira li ssir lil dawn in-nies hija irreparabbli. Din hija ferita li jiġu ġorruha ħajjithom kollha. U mbagħad li qed jiġri għax il-Knisja ma ħadiċ dawn l-affarijiet bis-serjetà għattiethom tafathom taħt it-tapit lilhom għall-grazzja tal-Alla m'għadniex nagħmluhom. X'ġara? Imma xi tħoss għal dawn in-nies li tafhom taħt it-tapit? Li raw la l-affarijiet qudiemhom. Jiena taqbadni rabja kbira. Jiena hemmhekk taqbadni rabja kbira. Ma jistgħux nitkellmu fuq ġustizzja u paċi. X'wiċċ għandna nitkellmu fuq ġustizzja meta aħna konna istituzzjoni li għamilna ġustizzja kbira immens ma' dawn it-tip ta' nies u ma' dawn il-vitmi hu. Kellek vitmi li daw ma ġewx emnuti. Vitmi li ħatma sema l-karba tagħhom, vitmi li dawn ġew magħluqin ġo gaġġa għax ma setawx jitkellmu jew ma ġewx emnuti, li dan hemm weġgħat enormi. U llum meta tisma' fejn kienet il-Knisja? Fej kien u l-għajnejn u l-widnejn tal-Knisja dak iż-żmien biex daw l-affarijiet jifqu. Imbattis issa biħa mhux dik hi, ċertu nies li betqgħu daw l-affarijiet baqgħu tilgħin fil-ġerarkija tal-Knisja. Kif irnexxielhom? Għax min ma nafx. Ma jkollhomx timbru li da jismaħ jar ma naf daw. Ma kellek il-Kardinal McCarrick li dan spiċċa minn saċerdot, isqof, kardinal. U iktar kellu autorita, iktar kellu għacċess li jabbuża, dan se tabbuża anka minn seminaristi. Li fl-aħħar mill-aħħar. Sabiex ħadd li qatalu rasu, hekk qed ċieħ mill-messaġġer, neħeħ messaġġer dozzu minn kardinal. Ġifieri. L-inqas ħaġa fil-verità fis-sens li step one. Step one, almenu l-Knisja ħadet azzjoni fl-awtorità tagħha. Ġi da, kena għal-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 għ
mela l-armari rikorru għal-pulizija. Mela, kena kazijiet, u fejn inti l-isfijiet jissuru jafu, ġili kena mankament ta' kompens biex nalaqlek ħalqek to safeguard the image of the church. Tista' t-referina xi storja minn ħalli għal dak li forsi l-udjenza tkun trid tmur tagħmel ir-riċerka tagħha. Eżempju, inti jkollok xi ħadd li rrapporta lill-isqof? Xi każ partikolari imma li forsi nistgħu l-udjenza tiegħi tħobb tir-riċerka, tħobb tista'. Każ partikolari ġraw daw ta' Pennsylvania, pereżempju, jekk wieħed tiffittex għandi pataflon hekk ara. Ta' karti bil-rapport kollu bil-każijiet kollha fej waslu x'deċiżjoni ħall-Vatikan fuqhom eċetera eċetera. Ġieli kien hemm każ, pereżempju, ta' saċerdot li kellu taħtu skola, li jmexxi skola, kienet ella t-tfal is-subien hemm fuq, għadta persejthom x'jieklu jgħidhom is-saċerdot inħaslu. U dak kien joqgħod jarhom jinżaw jarhom armenin jinħaslu. Imbagħad kif saru jafu? Irrapportawh. L-isqof għabat ammont ta' flus, għallom ħallom ta' kumpens ta' dak li ġaqal ma' titkellmu xej. Dak jiġi għaverab. Muxej. Kif ħassir ġustizja?
Di oħra, ġustizzja b'kumpens tal-flus. Stess sewwi bil-flus. Dik il-ferita li saret. Li forsi inti almenu pala kumpens it-tini għajnu na psikologika u psikjatrika biex li almenu niprofa nkompli nejx fil-ħajja tiegħi wara dil-ferita. Għax il-flus se jġibu. U jina mek dik tweġġani, meta min il-vitmi li jipprovaw fitxu kumpens jinqdew. Għana jitnuża l-kelma naqa goffa. Jinqdew. Bil-abbuż sesswa li sar fuqhom biex jieħdu l-flus, dak inkun qed nagħmlu ħsara kbira. Lil-vitmi l-oħra. Lil-vitmi l-oħra. Għax imbagħad nibdew inġibuh mela ballun finanzjarju. Mentri l-finanzi mhux il-qofol ta' kollox. Il-qofol ta' kollox li ssir ġustizzja. Għax inti bil-flus jiena kien ġejt abbużat. Bil-flus li stess se sewwili. Jekk inti kissirt li karozza, ngħidlek John hi ħanfiċċek għax jiena qed karozza oħra għax ibtiċċar bla karozza. Jekk inti waqgħajt li d-dar, jiena nfiċċek iva għax għandi bżonn saqa' fuq rasi għax ħadd li xi ħaġa. Imma lili bla buż, kissirt li ħajti, kif tista' tieni lura ħadd din il-flus biex ħadd irreplejsja l-ħaġa.